Fil-katekezi tal-lum eżisti ser ninkomplu nitkellmu nirriflettu ftit dwar it-tema tas-salvazzjoni li bħalissa qiegħed nitkellem dwarha. Il-Knisja bħala parti mit-tiġdid tagħha dejjem issir iktar aware biex ngħidlek bħala Kristu l-uniku Salvatur, mhux għax dan ma nafuhx imma nikbru aktar fl-awareness tiegħu u anke l-mod kif aħna nwasslu nkunu medjaturi ta' din is-salvazzjoni li Kristu ġabinna eżistijaj fil-ħajja tagħna. Tlaqna f'daw il-katekeżijiet billi rajna l-ewwel is-sorsi tal-verità dwar is-salvazzjoni biex nifhmu dan li qegħdin ngħidu mibni fuq il-kelma tal-Alla u t-tagħlim tal-Knisja, u tlaqna biex naraw is-sitwazzjoni kif inhi rajna li Alla huwa bħal tabib li jikxef il-feriti tagħna, din il-ferita hija dnub li l-umanità kollha daħlet fih. Rajna diversi uċuħ ta' dnub. Illum sejrin inkomplu naraw eżistijaj, inkomplu aktar fuq id-dnub biex imbagħad nifhmu aktar x'inhi s-salvazzjoni għax Ġesu ġie isalvana mid-dnub tagħna. L-aħħar darba rajna diversi listi li San Pawl jagħti fil-kitbiet tiegħu dwar id-dnubiet eżistijaj biex id-dnub insemmuh bismu. Ġifieri id-dnub fundamentali huwa l-bniedem jinfiret minn Alla, imma il-mod kif dan isir għandu diversi modi. U allura rajna lista ek twila mhux ħażin ta' id-dnubiet, għax importanti nerġa' ngħid illi d-dnub nagħmlulu wiċċ. Id-dnub insemmuh bismu fil-ħajja tagħna għax inkella nkunu imqarqin u ngannati. San Pawl eżistijaj fit-tieni ittra tiegħu il Timotju, kapitlu 3 minn vers 1 sa 5, jgħidilna xi ħaġa li ħafna interessanti u importanti nkunu nafuha, anka biex ma nitħawdux. Jgħidilna li aktar ma joqrob il-jum biex jiġi Ġesu, allura aktar ma neħtlu fl-aħħar żminijiet, id-dnub se jerfa' aktar rasu jekk nista' impoġġiha b'dan il-mod. L-ewwel ħaġa, l-aħħar żminijiet jew dak li ġili jissejħu bħala l-aħħar tad-dinja, x'inhuma eżatt? Il-kelma Alla tara qisu iż-żmien nistgħu naqsmuh fi tlieta. Għandna iż-żmien kollu mill-ħolqien sa Kristu. Iż-żmien ta' Kristu, iż-żmien li ġifieri Ġesu mexa għex magħna fl-inkarnazzjoni, u mbagħad dak jiġi t-tieni parti ta' żmien, u mbagħad it-tielet fażi ta' żmien li huwa l-aħħar żmien huwa minn meta Ġesu tela s-sema sakemm Ġesu jerġa' jiġi it-tieni miġja tiegħu. L-aħħar żminijiet huma dawn. Mela biex ngħidu hekk l-ewwel żminijiet huma mill-ħolqien sakemm ġie Ġesu. It-tieni parti ta' żmien huwa iż-żmien li Ġesu għamel f'nofsna fl-inkarnazzjoni tiegħu. It-tielet huwa mill-assunzjoni ta' Kristu meta Ġesu tela s-sema sakemm Ġesu jerġa' jiġi. Araw kif aħna bħala nsara, iż-żmien għalina idur kollu kemm hu madwar Ġesu. Ġesu iċ-ċentru. Allura meta qed nitkellmu mill-aħħar żminijiet huma iż-żminijiet ta' meta aħna qegħdin nistennew il-Ġesu jiġi u qegħdin nistennew jiġi fit-talb u fl-evanġelizzazzjoni primarjament. Nistennuh fit-talb, allura fil-liturġija, fil-qudies, etc. u nevanġelizzaw, inxandru s-saltna Alla. Dan iż-żmien, l-aħħar żmien eżisti huwa clash kbira bejn Alla u Satana, bejn il-Knisja u l-Antiknisja, bejn il-Kristu u l-Antikrist, bejn il-qdusija u id-dnub, bejn il-virtu u l-vizzju. Hija taqbida eżistijaj li aħna ċerti mir-rebħa tagħha għaliex għax Ġesu rebaħ diġà kollox fuq is-salib. Rebaħ id-dnub, rebaħ ix-xejtan, rebaħ il-mewt, rebaħ kollox. F'dawn l-aħħar żminijiet naraw din ir-rebħa bħal żerrija li qed tinbet. Imma naraw is-siġra sħiħa, ġifieri il-frott sħiħ tar-rebħa ta' Ġesu, meta Ġesu jerġa' jiġi. Issa San Pawl jgħidilna eżisti biex niġu għall-punt tagħna, illi iktar ma joqrob il-jum li Ġesu jerġa' jiġi, id-dnub se jerfa' aktar rasu. It-taqbida mal-ħażen se tiżdied u mhux ħatonqos. Isimgħu x'jgħid Pawlu, it-tieni ittra l-Timotju kapitlu 3 minn vers 1 sa 5. Dan għandek tkun taf, mela kif Pawlu qed jgħid il-Timotju li huwa isqof ta' komunità, qed jgħidu dan għandek tkun tafu, dan qed jgħidu anke lilna, dan li se jgħidilna għandna nkunu nafuh.
li l-aħħar tad-dinja ikun żmien jibes. L-aħħar żminijiet u aħna nistgħu ngħidu li ninsabu fl-aħħar żminijiet huwa żmien jibes. Eżisti u ngħid li qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet għaliex aħna qed nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi issa meta kif komu x'fatta ma nafux. Imma qegħdin nistennuh. Pawli jgħidilna ħajkun żmien jibes, mela ma noqgħodux nitħawdu li jkun żmien jibes. U żmien jibes minħabba l-ħażen. Nikkompli nkwota San Pawl. Il-bnedmin jingħataw għall-imħabba tagħhom il-flushom u tal-flus. Araw jekk din hijiex ukoll karatteristika ta' żminijietna. L-imħabba tagħhom infushom, l-egojiżmu sfrenat, l-ewwel jien, it-tieni jien, it-tielet jien. U tal-flus, araw jekk hux tant drabi il-flus saru Alla tagħna. Il-flus li jieħdu fil-korruzzjoni fl-ola livelli ta' istituzzjonijiet. Il-flus li ikkissru il-quality time tal-familja, x'dejjem irdu naħdmu għal-flus. Il-flus li ikkissru qalb il-bniedem għaliex jgħira li min għandu jitħabad biex ikun bħalu. Mhux għax verament biex jaqdi l-bżonnijiet finanzjarji tiegħu ma bil-pika mal-oħrajn. Il-flus. Faħħarin, supervi, dajja, ma jisimawx mill-ġenituri, bla gratitudni, bla tieba, bla qalb, bla ħnina, la blaba, bla razan, kifra, bla mħabba tajjeb, tradituri, bla ħsieb, minfuħa bihom infushom, iħobbu aktar il-pjaċir mill-Alla kemm hija vera di fi żminijietna. Irridu iktar il-pjaċir tad-divertiment, il-pjaċir tas-sess, il-pjaċir tal-pornografija, il-pjaċir tal-gentleman's club, il-pjaċir tal-ħażen tad-droga iktar mill-Alla. Nies li jiġħdu l-qawwa tat-tieba minkejja li minn barra jagħmluha ta' tajbin. Nies bħal dawn aħrabhom. Ħanerġa' naqra da li jitfawlu xuwa serju bibtijaj. Dan għandek tkun taf li l-aħħar tal-dinja jkun żmien jibes. Il-bnedmin jingħataw għall-imħabba tagħhom infushom u tal-flus. Faħħarin, supervi, dajja, ma jisimawx mill-ġenituri, bla gratitudni, bla tiba, bla qalb, bla ħnina, la blaba, bla razan, kifra, bla mħabba tajjeb, tradituri, bla ħsieb, minfuħa bihom infushom, iħobbu aktar il-pjaċir mill-Alla. Nies li jiġħdu l-qawwa tat-tieba minkejja li minn barra jagħmluha ta' tajbin. Nies bħal dawn aħrabhom. Eżistijaj, dan hu dnub li jerfa' rasu b'mod daqshekk qawwi, b'mod daqshekk radikali. Issa dan id-dnub eżistijaj, dan il-ħażen li jintensifika lilu nnifsu, il-lista ta' dnubiet kollha li rajna anke fl-aħħar programm. Fejn jisaltnu? Min fejn joħorġu? Ħampoġġiek x'inhu it-tron tagħhom. Ir-risposta nsibuha fl-Antik Testament u Testament il-Ġdid. U hija risposta waħda. Ħanikwota żewġ siltiet, waħda minn Ġeremija kapitlu 17 vers 9 u l-oħra sa Mark kapitlu 7 vers 21. It-tnejn li huma jgħidulna il-dnub joħroġ minn qalb il-bniedem. Minn qalbek u minn qalbi. Il-problema kollha tinsab f'qalbna. Isimgħu Ġeremija jgħid, Ġeremija 17:9. Qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra. Min jifhimha? Qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra. Min jifhimha? Qalbu qalbek jiġifieri kollha għerq u mħassra. U Ġesu jgħidilnek f'San Mark 7 vers 21. Għaxu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibijiet il-ħżiena, żina, serq, til, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jitebba lill-bniedem. Mela eżistijaj.
irridu nirrealizzaw illi dnub huwa f'qalbna biex imbagħad nifhmu li Alla li tisalvana minn qalbna u jisalvana f'qalbna. Aħna eżistij il-kol kemm aħna l-tendenza illi anke meta aħna nagħmlu dnub nipuntaw subajna li ħaddieħor jiena nidneb it-tort tal-oħrajn. U qabel il-bniedem ma jirrealizzax u jibqa' jirraġuna hekk qatt ma jista' jsalva. Anzi jgħix fingan u aħna nistgħu ngħixu fingan kbir. Jiena nidaj jgħidu wħud għax qabżuili. Ara, mela t-tort tal-oħrajn mhijiex vera int tidaj għax għandek il-ħażen f'qalbek għax ħaddieħor jista' jqabżuilu ma jidajx. Mhijiex ovvja li x'qabżuilna nidaw. Nidaw għax f'qalbna hemm id-da. Aħna ma nistgħux nitfu il-ħtija, ir-responsabilità tad-dnub tagħna fuq persuni oħra. Kif il-Knisja tpoġġilna l-kol kemm aħna fuq fomna fil-quddiesa. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għax id-dnub qiegħed f'qalbi u allura jew nieqfu nmorru nqerru. Jien raġel sewwa fader ma nitkellimx ħażin imma meta l-mara tqabbiżili, meta r-raġel qabbiżili, meta tax-xogħol qabżuili niżgarra. Le mhux għax qabżuilek, toqgħodx timla rasek li jint raġel tajjeb, li jint mara tajba, int għandek id-da fik, qalbek hija ħażina. Il-kelma tal-li hija ċara, qalb il-bniedem hija kollha u mħassra. Aħna ħafna drabi il-problema tagħna qatt ma nesperjenzaw kemm Alla jħobbna fil-verità għax aħna ma mmorrux nakkużaw lil nfusna quddiem Alla fil-qrar, aħna mmorru niġġustifikaw lil nfusna, immur niskuża lili nnifsi għaliex jiena dnibt. U ma ngħidx jien midneb, jien żbaljajt, full stop, naqafhem, le irrid nagħti l-istorja kollha biex nuri li kważi jiena m'għandix tort. Dnibt għax dnibt imma t-tort tal-oħrajn. Ħabib tiegħi mhijiex hekk. Jekk aħna rridu naqtaw fil-laħam il-ħaj, jekk aħna rridu nkunu radikali, jekk irridu nifhmu Alla kemm ħobbna, ma nistgħux nibqgħu niġġustifikaw, niskużaw lil nfusna. Imma nakkużaw lil nfusna, nkunu fil-verità. Ġesu jagħmilha ċara. Min qalb il-bniedem joħroġu s-sibiet iż-żina, is-serq, il-qtil, l-adulterju. Ġifieri inti tista' tgħid għaliex ħaġa u oħra x'inħossni waħdi. Il-problema li fil-qalb tagħna aħna qabel ma nammettu li l-problema tinsab f'qalbna u nibqgħu dejjem nitfuha fuq l-oħrajn, aħna qatt ma nesperjenzaw x'jiġifieri tkun salvat. Ir-reba, il-ħażen, il-qerq, libertinaġġ, ejra, mala fama, supervja, bluha. Dan ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jitebba' qalb il-bniedem. Dal-kliem jekk hemm bżonn naqbdu l-Bibja jew ikkupjaw dawn il-vrus u nagħmluhom ċari quddiem moħħna. Nibqa' nenfasizzhom ħajħtlu f'moħħna f'qalbna. Ġeremija 17 vers 9 qalb il-bniedem kollha u mħassra min jifhimha. U Ġesu f'San Mark chapter 7 vers 21. Għaxu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-sibiet iż-żina. Minn qalbi u qalbek li joħroġ id-dnub din hi ċara maħbubin tiegħi. U qabel ma aħna nammettu fil-verità ejjew nieqfu niskużaw lil nfusna anke quddiem Alla u nammettu jien midneb full stop u tqgħodx tagħti raġunijiet. Imma aħna le. Għax maħniex fil-verità, ma rridux inkunu fil-verità. Irridu niskużaw biss lil nfusna. U hija gravi u serja meta aħna nirsqu lejn il-qrar jew morru nitolbu niskużaw lil nfusna flok nakkużaw lil nfusna, morru niġġudikaw il-ħadd ieħor. Dak li mmorru, meta nippruvaw niskużaw lil nfusna, niġġudikaw l-oħrajn inkunu. U serja meta jiena mmur suppost inqerdnu bieti u mmur niġġudika l-oħrajn, immur inqerdnu tal-oħrajn, immur inqerli l-mara qabżit li t-tort tagħha, immur nakkuża lilha. Ma nirrealizzawx kemm aħna gravi. Mamma mija, aħna kif kollox idur madwar moħħna u qalbna irridu nkunu aħna fiċ-ċentru u niskużaw lil nfusna. Innaqsu it-tort tagħna u nżidu t-tort tal-oħrajn u mperċu d-dnub tal-oħrajn sak li suppost li hu l-qrar tagħna. Eżisti għandna bżonn bidla radikali mill-qiegħ. Konverżjoni totali. Naħsbu li aħna tajbin. U ma nirrizzawx kemm waqt li nippruvaw impoġġu nfusna tajbin diġà qegħdin nidimbu bl-akkuża li nagħmlu fuq ħadd ieħor.
U kiena nifhem li xi drabi aħna nagħmlu dan isu biex impoġġu dnub tagħna f'kuntest biex il-fader jifhimna. Huwa vera dan kollu wkoll, però eżisti aħna bżonn nitalmu naqtaw fil-ħamel ħaj. Jiena dnibt full stop. Jiena dnibt full stop. Għax bekk jiena nista' nesperjenza l-imħabba u t-tanija vera ta' Alla. Jekk niġġustifika li nifsi kważi xi tfisser li Alla jaħfirli. Jekk m'għandix tort, jekk it-tort tal-mara, tort tal-raġel, it-tort tat-tfal, xi ħtija għandi. Eżisti jridu nġu f'sensina u minn qalbi nixtieq il-kol kemm aħna nġu f'sensina eżisti. Issa qudiem dan kollu mela rajna l-lista ta' dnubiet, rajna l-dnub ħajjar faktar rasu, rajna l-dnub joħroġ minn qalbna. Imma d-dnub fil-verità x'inhuwa? Kien nixtieq nagħlaq dil-biċċa llum. Id-dnub il-verità x'inhu meta ngħidu kelma dnub x'inhija. Aħna dnub eżisti ma nafux x'inhu. ċe, jekk irridu nifhmu x'inhu, aħna ma nistgħux noqogħdu fuq nfusna. Ħa nispjega ftit. Aħna nistgħu ngħidu li xi ħaġa hija ħażina, mela li toqtolu ħażin, li tisraqu ħażin. Imma mbagħad il-qabża li nagħmlu bejn li ngħid il-ħaġa hija ħażina għal il-ħaġa hija dnub, hemm qabża kbira. Hemm qabża kbira. Għaliex meta ngħidu l-ħaġa hija ħażina, nirreferu għaliha fi anfisha. Huwa ħażin li jiena sraqt. Imma meta nitkellem minn dnub, qed nitkellem minn dik il-ħaġa ħażina quddiem Alla. Kif dik il-ħaġa toffendi lil Alla. Aħna din diffiċli biex nieħdlu fiha. Nibqgħu ħafna fuq il-livell ta' x'inhu teqgħu ħażin, mhux kif dan jeffettwa lir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Fil-fatt il-Katekiżmu tal-Knisja number 1850 jgħidilna id-dnub hu offiża lill-Alla. Kull dnub u offiża l-Alla. Aħna naħsbu li offendi l-Alla huwa biss jekk tidaj. Il-Maltin, għax nidaw sfortunatament, imma għandna f'moħħna li dnub li offendi l-Alla huwa biss id-da. U anke nies li jgħidulek dak ta' jew jgħidulek ma nidajx, ġifieri m'għandi xejn kbir. Nitqu bina nfusna meta nitkellmu b'dan il-mod. Għandna bżonn nitalmu fil-profond. Għandna bżonn nibdlu l-mentalità tagħna. Kull dnub hu offiża lill-Alla, mhux id-dnub tad-da biss. Ħandikom eżempju mill-Bibbja ta' David. David fost id-dnubit tiegħu għandna tnejn prinċipali. Id-dnub tal-adulterju li jieħu l-mara li mhix tiegħu, il-mara turija, u d-dnub tal-qtil għaliex joqtol lil żewġa biex jagħti xtutu. David, meta l-profeta Natan imur iċanfru, jitlob maħfra lil Alla u jikkomponi s-salm daqshekk sabiħ 51. U f'dan is-salm David jgħid kontrik biss jiena dnibt. U dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ma jgħidx jiena dnibt kontra Urija li ħatlu l-mara u li qtiltu, jgħidu jien kontrik dnibt mulej. U dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Il-kelma tal-Alla turina eżisti din l-awareness illi kull dnub aħna noħduha kontra Alla. Imma aħna xi drabi naħsbu isu dak li hu direttament biss kontra Alla li tidaj li ma morġ quddis il-ħadd. Dak ħatta kontra Alla. Imma li inti tara l-pornografija qed toffendi l-Alla ta'. Li inti tiċċajta doppju sens qed toffendi l-Alla. Li inti tisra qed toffendi l-Alla. Li inti taqla mala fama, li inti tibgħat ittra anonima, li inti toħroġ kalunja, li inti tsekzek fuq in-nies, li inti tkellem wara dar ħadd ieħor, li inti ġudika l-bniedem, li inti korrott, inti qed toffendi l-Alla. Li jint ma tuħsib il-fqir u l-batut, inti toffendi l-Alla. Kull dnub eżisti, aħna xi drabi ngħid, u jien x'qed nagħmel ħażin, min qed inweġġa? Meta inweġġa l-ħadd fader, waħdi. Le qalbi, kull ħaġa ħażina li aħna nagħmlu toffendi l-Alla. Ġifieri Alla huwa bħal ħadd tal-uħud minna. Fil-Alla l-uħud minna jaqa' fil-kategorija ta' ħadd, meta jgħid min qed nonqos lil ħadd. Ġifieri inti l-Alla poġġejtu bħal ħadd. Nothing. Għax ma nifux id-dnub x'inhu. Id-dnub hu offiża lill-Alla. Aħna l-dnub ma nistgħux nifhmu b'moħħna. Imma l-Ispirtu tal-Alla, il-Bibbja, l-Knisja juruna verament x'inhu d-dnub. Il-bqija l-bniedem huwa qami. Eżisti. Mela ftakru kull dnub huwa offiża lill-Alla.
li tikdeb li ma tkunx fil-verità hija offiża lil Alla. Li ma tkunx fil-imħabba hija offiża lil Alla. Li toqtol, li tisraq, li tiżni, li tgħir hija offiża lil Alla. F'kull dnub aħna qed noħduha direttament kontra Alla. Il-katekizmu jkompli għallimna li dnub imur kontra l-imħabba ta' Alla lina. Għaliex? Għaliex Alla tagħna kollox fl-imħabba tiegħu. Irrealizzaw li aħna noffendu l-Alla nidimbu bl-istess affarijiet li tagħna hu. Jekk inti tidaj fommok min tawlek. Jekk inti tara l-pornografija, tħares b'mod żieni lejn ir-raġel, lejn il-mara, lejn is-sesswalità tal-oħrajn. Bajnejn min qed tħares, blajnejn li takalla. Jekk inti tkellem ħażin, toffendi n-nies. Bliema fom toffendihom? Bil-fom li takalla. Jekk inti toqtol, jekk inti tisraq, bliema jid toqtol li tisraq, blit li takalla. ċi aħna nużaw l-istess ħajja li Alla tagħna, flok biex niċċelebraw u ngħixu fl-imħabba kif iridna hu, nużaw għad-dnub u l-ħażen. U għalhekk id-dnub imur kontra l-imħabba tal-Alla. Għax Alla ħalqek ta' moħħ, ta' kruħ, ta' ġisem, ta' il-kapaċità li taħdem għax iħobbok. Mela d-dnub joħodha kontra Alla, id-dnub joħodha kontra l-imħabba tal-Alla. Id-dnub huwa diżubbidjenza u ribellioni kontra Alla. Għax bid-dnub aħna nindeċidu aħna x'inhu tajba ħażin, nippruvaw nsiru Alla taħna kif jiġri l-Adam u Eva fil-Ġetsemani chapter 3 verse 5, irridu jsiru huma l-lat huma jiddeċiedu x'inhu tajba ħażin. Allura huwa diżubbidjenza għal dak li Alla jrid minna u ribellioni kontra Alla u npoġġu lilna nfusna flok Alla. Ħaraw il-kruwa ta' dnub. Id-dinja tal-lum maħkuma b'dan id-dnub eżisti, meta noħduha kontra ir-rida ta' Alla l-bniedem. Nivvinta waħna x'jagħmel żwieġ, x'jagħmel raġel, x'jagħmel mara, x'jagħmel soċjetà, x'jagħmel familja. Nivvintaw koll x'inhu tajjeb, x'mhux tajjeb, x'inhu ħażin, meta tmut, meta titwilet, il-ħajja kif titnissel, kollox iridu niddeċidu aħna. Araw f'liema ribellioni u diżubbidjenza lejn Alla ninsabu. Araw f'liema stat ta' dnub, f'liema stat ta' dnub is-soċjetà tagħna, d-dinja tagħna, il-liġijiet tagħna huma eżisti. Meta joħduha kontra dak li Alla jrid mill-bniedem. Aħna ngħixu il-kultura tagħna ħafna drabi tgħix f'ribellioni kontra Alla u dan irridu ngħiduh ma rridux nibżgħu ngħiduh għax hu verità. U l-verità teħlisna Alla bħal tabib jikxef il-ferita li għandna biex ifejjaqa, mhux biex jikkundannana fiha. Biex jeħlisna. Imma rridu nirrealizzaw li ngħixu f'dan is-sitwazzjoni maħbub minn tiegħi. Gravi. Sitwazzjoni gravi. Id-dnub huwa l-imħabba tiegħek innifsek li twaslek li tistmer lil Alla. Eżisti, li tpoġġilek innifsek kompletament qabel Alla, jgħidilna Sant Augustin din. L-imħabba tiegħek innifsek li twassal sal-istmerrija ta' Alla, li npoġġu lilna nfusna qabel Alla, Alla rid joqgħod għalina. Mhux aħna liha. Eżisti, mhux aħna liha. Il-katekizmi jkompli jgħidilna l-bniedem imġarab mix-xitan ħalla tintemm f'qalbu l-fiduċja li kellu fil-ħalq tiegħu. Abbuża mill-libertà tiegħu u ma bdiex il-kmandamenti ta' Alla. Araw eżisti, mela dnub hemm ix-xitan warajh u x'jagħmel tliet affarijiet. Inaħħilna l-fiduċja f'Alla. Għalhekk Ġesu jgħid il Santa Faustina li l-ikbar dnub li jweġġa huwa nuqqas ta' fiduċja fih. Meta aħna ma nafdawx illa-Alla. Abbuż mill-libertà, xil-libertà tagħna biex nagħmlu li rridu, imma biex nagħmlu s-sewwa, u li ma nobdux il-kmandamenti tagħna, raw id-dnub. Mela joqtol il-fiduċja tagħna f'Alla, ġielna nabbużaw mill-libertà tagħna u ma nobdux il-kmandamenti tagħna. U biex nifhmu verament eżatt x'inhu dnub il-katekizmu jgħidilna 1851 u propju fil-passjoni li biha il-ħniena ta' Kristu tirbaħ id-dnub u li dan juri l-vjolenza tiegħu u l-ħafna surit li għandu fil-passjoni ta' Ġesu li aħna nifmu verament x'inhu dnub. F'dak kull ħażen kollu li għamlu l-Ġesu jikxef il-ħażen li hemm f'qalbna li joħodha kontra Alla, kontra Kristu. Meta nħarsu li l-passjoni naraw kemm Alla ħabna per naraw kemm hu kraħ u salvaġġ id-dnub tagħna. Eżisti, hekk illum rajna id-dnub li jkompli intensifika l-nifsu u x'inhu d-dnub eżattament.
L-aħħar kelma mhix id-dnub, l-aħħar kelma jeħna natalla kif se nkomplu naraw. Ma qegħdin nagħmlu mixja pass pass u jew ma nibżawx narfu l-orrur il-kruwa ta' dnub. Qabel ma nifmu l-kruwa ta' dnub ma nistgħux nifmu kemm kbira il-ħniena talla. Ejjew id-dnub ma nagħmluhx xejn mhu xejn. Ġesu ma ħax id-dnub tagħna lightly, miet. Meta aħna neħdu d-dnub tagħna lightly, inġibu fix-xejn is-salib ta' Kristu. Ejjew narfu f'liema miżerja waqajna biex nifhmu kemm hija akbar il-miżerikordja, il-ħniena ta' Alla lina.